L-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi huwa parti minn skandlu li ra enroachment dwar proprjetà li tal il-qarib tas segretarjat tiegħu meta kien fil-kabinett ta' żmien Gonzi PN. Dan l-iskandlu ġie żvelat fl-aħħar ħarġa tal-Gazzetta Kulħadd li notat kif meta Azzopardi kien politikament responsabbli mill-awtorità tal-artijiet ta' proprjetà mal-baħar f'Tal-Pjetà lil Dino Bonnici, Mauro. Dino Bonnici l-lum konsillier nazzjonalista fiż-Żurriq kien jaħdem fis-segretarjat ta' Jason Azzopardi meta sar l-enroachment hekk kif bdiet toqrob l-elezzjoni tal-2013 fi żmien it-taqlib politiku ta' Lorenz Gonzi. Il-kulħadd innotat l-istramberija tal-enroachment in kwistjoni fid-dawl li dan sar fuq proprjetà li mhux normalment isir fuqha, speċjalment għax tinsab mal-baħar. Dawn il-manuvri waslu biex sal-lum għadhom ma tħallsux 21,000 euro fuq din il-proprjetà li tinsab pożizzjoni strateġika potenzjal. Il-kulħadd kompli tajt kif Dino Bonnici ta' sekwit jikteb u jappoġġja lil Azzopardi b'mod partikolari meta dan jinfexxi attakka lil gvern preżenti. Dan apparti li skont indaġni tal-istess gazzetta jirriżulta li Bonnici għandu wkoll fedina penali mit-tifsa wara li kien instab ħati li seraq basket b'mobile u kamra minn stabiliment f'Paċeville. Tal-iskandlu jkomplement oħrajn li hum daħħal fihom id-deputat tal-Blue Heroes illum avukat tal-Aqda Repubblika bħal dak tal-Artella Vinbraw li ngħatat li Zaren Vassallo għal 700,000 euro meta din kienet stmata li tiswa 8 miljun euro.